Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Discover a world of goodness at Good Earth. Ragusa Express. Muscat's Motors. For the love of food, Golden Drop. Solpadeine. OK Home. Bring life to your home. Transform your space with B&M. Knockabout Sicilia tal-lum ħajkun minn belt għal belt. Ħanitilqu mill-Belt Valletta bl-ewwel waqfa f'Marina de Ragosa, però finalment ħaniskopru Agrigento, belt li għandha ħafna x'toffrinna. Tempji storiċi fwiet manqin mas-siġar taż-żebbuġ. Ħaniskopru wkoll irdum abjad li jiqpa' nieżel f'baħar turkwas. Però fuq kollox ħaniskopru wkoll kif Agrigento la darba tinżel ix-xemx donna tilbes libsa ġdida. Dan kollu waqt Knockabout Sicilia tal-lum. Sqallija mimlija sorpriżi. U hekk kif nitlaq minn Marina de Ragusa u naqbad insuq lejn in-naħa t'isfel tal-punent, kollox jibda jsir aktar antik. Qegħdin insuq lejn waħda mid-destinazzjonijiet l-aktar ikoniċi tal-Gżira Siċiljana, belt mibnija fuq għoljiet quddiem il-baħar, fejn iż-żmien ħalla l-aqwa stejjer tiegħu bħalli kieku kienu tifkiriet minn ħanut tas-souvenirs. Agrigento, li darba kienet magħrufa bħala Agragas, twaqfet mill-Griegi aktar minn 2500 sena ilu. Illum tinsab fuq il-kosta t'isfel ta' Sqallija, imdawra biż-żebbuġ, irdumijiet u leġendi mnaqxa fil-blat. Kemm jekk kien dilettant tal-istorja, qed tfittex il-veduti jew sempliċement tixtieq granita tajba b'veduta, din il-kantuniera tal-Gżira toffrilek kollox. U iktar ma tersaq qrib, aktar tħoss li xi ħaġa epika qed tistennik. Agrigento matul il-ġurnata mill-isbaħ, però la darba tibda nieżla x-xemx dan il-post din il-belt taqbad titrasforma ruħha f'xi ħaġa veru affaxxinanti. Illum waqt Knockabout Sicilia ser impartu l-beritta tax-xemx ma' cocktails, aperitivi, ikel delizzjuż kif ukoll passiġġati fit-toroq ta' din il-belt għad-dawl ta' triq. Il-lejla ħanoħodkom tiskopru la Valle dei Tempi waqt inżul ix-xemx kif ukoll it-toroq ta' Agrigento bil-lejl. Dan huwa nżul ix-xemx f'Agrigento. Ħarsu ftit. It-tempji jixelu bħalli kieku għandhom id-dawl minn ġewwa u f'ċertu sens għandhom tassew. Iktar minn 2500 sena ta' storja, mitoloġija u misteru u għadhom jiddu ta' kull filgħaxija. Il-witt tat-tempji mhijiex biss sit tal-UNESCO, hija kapulavur, mibnija mill-Griegi u preservata għal sekli ta' battalji u twemmin. Dan il-wiet jinbidel f'teatru miftuħ ta' dawl hekk kif tinżel ix-xemx. Kull tempju għandu l-istorja tiegħu, stejjer ta' allat u ġellieda, filosofi u bdiewa. U meta dawk id-dwal jixelu, il-leġendi donhom jerġgħu jieħdu l-ħajja. Iż-żona ta' Agrigento hija destinazzjoni ideali għal familji li jivvjaġġaw ma' tfal u adolescenti fis-sajf. Il-bajjiet jinfirxu mad-dawra kollha, mill-Marina Delicata li għandha oriġini antiki sa Punta Bianca u jvarjaw bejn bajjiet kwieti u vojta għal dawk aktar żviluppati bħal San Leone, iċ-ċentru tal-ħajja tas-sajf f'Agrigento. Il-bajja ta' Portopalo f'Menfi għandha anke bandiera ħadra, ideali għat-tfal. L-Agrigentini fis-sajf għandhom ritwal wara ġurnata xogħol jinġabru hawnhekk San Leone sabiex igawdu l-aperitivo.
San Leone hija żona kostali mill-isbaħ 6 km bot biss miċ-ċentru storiku ta' Agrigento u la darba tkun qiegħed hawnhekk ma tistax ma tingħaqadx man-nies tal-lokal sabiex tkun parti minn dan ir-ritwal ukoll. Tajjeb li ngħidu li l-Agrigentini fis-sajf jafu jgawdu l-ħajja fuq din il-bajja sabiħa, mużika live, cocktails, ikel bnin u jħallu il-ħin għaddej. Wara d-dinja antika wasal il-ħin li nirrilassa ħdejn il-baħar. San Leone hija dik li ndiskrivija bħala oħt iż-żejra ta' Agrigento, aktar rilassata u fil-għaxija issir il-kapitali tal-aperitivo. Hawnhekk huwa l-post fejn jinġabru n-nies tal-lokal biex jgħidu kelma jew tnejn jirrakkuntaw bejniethom il-ġrajiet tal-ġurnata u ejja ngħiduha kif inhi veduta bħal din tiswa mitqlu dek. U meta taħseb li San Leone joffri biss inżul ix-xemx, cocktails u ikel bnin, tasallek sorpriża. Hawnhekk issib attrazzjonijiet tat-tfal u allura jkun id-destinazzjoni ideali għal dawk li qegħdin jivvjaġġaw flimkien mal-familja jew inkella għal dawk bħali li għadhom tfal minn ġewwa. U issa ħadna tomma sabiħa tal-ħajja fuq iż-żona kostali ta' Agrigento jiena isum fetaħ li l-aptit u ta' min nirħula lejn iċ-ċentru storiku ta' Agrigento ħanaraw naqra x'toffri fil-għaxija. Kull belt u raħal Siċiljan għandu r-ritmu tiegħu u hawnhekk f'Agrigento ċ-ċentru tal-ħajja qiegħed hawnhekk Via Atenea. Hawnhekk issib taħlita ta' ħwienet, kafeteriji, kif ukoll nies tal-lokal jissoċjalizzaw u jaqsmu l-ġrajiet tal-ġurnata. Jekk dawn l-elementi huma dawk li tieħu gost tesperjenza waqt li tkun qiegħed vakanza u tesplora lokalità hawnhekk għalik Agrigento huwa jackpot. Via Atenea hija triq prinċipali ta' Agrigento. Imma mhux biss għax-xiri, hija l-post fejn jiltaqgħu n-nies tal-lokal, fejn it-turisti jsibu l-imħabba fil-kannoli u fejn kull espresso jinbidel f'konverzazzjoni. Knockabout jirringrazzja lil Ragusa Express. Għalik li qed tissegwi Knockabout Sicilia għandi appell flimkien ma' Fior di Vita Shredded Cheese. Idħol fil-paġna u imbonnici.tv sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Fior di Vita Shredded Cheese u innomina l-ikbar cheese lover fost sħabek jew il-membri tal-familja tiegħek. U grazzi għal Fior di Vita Shredded Cheese tistgħu toħorġu rebbieħa. Black Friday Weekend fis-Qallija ma' Ragusa Express. Pinijiet għal vjaġġi estiżi il-ġimgħa, is-sibt u l-ħadd li jinkludu shuttle service b'xejn għal Sicilia Outlet u ċentru kommerċjali La Messerija. Ragusa Express. Faċli u għal kulħadd. Meta tidħol sewwa fil-belt ta' Agrigento, tissorprendi ruħek. Minn Via Atenea joħorġu toroq dojoq u modijiet imtellajn li wasluk għal palazzi eleganti tas-seklu 18 u 19 b'galleriji tal-ħadid u anke knejjes. Ma tistax titlef il-katedral ta' San Gerlando, mibni fis-seklu 11, mimli teżori mhux mistennija. Fosthom sakrofagu Ruman, saqaf tal-injam miżbuħ bil-kuluri
u iktar misterjuża tas-seklu 17 dik li tingħat dik li hija kitba mix-Xitan innifsu b'simboli li ħadd ma fehem. U hemm ukoll il-Knisja ta' Santa Marija dei Greki, mibnija fuq tempju Grek tas-seklu 5 qabel Kristu. F'Agrigento l-istorja qed tinħeba quddiem għajnejk, kultant taħt saqajk stess. Għal ftit kuluri lokali moderni, żur Scalinata degli Artisti, taraċ mimli murali, poeżiji u madum miżbuħ. Kreattività li tinstigalek burdata tajba. Dawn il-platti bikelbnin qudiemi, reħa ta' klim fl-arja, spritz ħdejja, xirret iktar. Din l-atmosfera autentika hawnhekk kważi inħossni qiegħed ngħix ġo film. Agrigento bil-lej ma toffrix fast food, toffri soul food. Platti Siċiljani sħan magħmulin b'ingredjenti li donnom għadhom kemm ġejjin mill-kċina tan-nanna. Problema meta tkun wikkil bħali u jkollok menu b'ħafna platti tajbin. Tispiċċa ma tornax platt wieħed, però tlieta għax ma tkunx tista' tasal għal deċiżjoni. Klamar mimli bil-kuskus, ċanga u majjal. L-ikliet f'Agrigento mhumiex biss dwar xemm fil-platt, però hija l-arja sħuna, il-ħoss tal-ħġieġ u r-ritmu bil-mod tal-lejl Siċiljan. Il-ħin jinħass jimxi bil-mod u kull ħaġa tidher bħalli kieku hija parti mill-istorja. Wara jekla bħal dik skont il-producer ta' Knockabout Sicilia Rebecca m'hemm xejn nisbaħ f'Agrigento mixja bil-lejl taħt id-dawl tal-istilel. I weditna li passiġġata f'Agrigento bil-lejl donna kważi tħoss l-istorja qiegħda tgħanqek il-ġebel jiddi taħt id-dwal tat-toroq. Ejja ħanaraw hekk ġvera. Agrigento ma torqodx malajr. Fil-kwiet tal-lejl tista' ssir tafa b'mod ġdid. Il-ħsejjes jitbaxxew u l-istorja titkellem bleħen baxx. Minn ġebel mukul miż-żmien sa toroq li għaddew minn fuqhom eluf ta' passi. Bejnietna, nikol kemm nikol ftit spazju għal diżerta dejjem jifdalli. Tul dawn it-toroq eleganti issib knejjes differenti. Il-bibien tagħhom jistgħu jkunu magħluqa iżda l-bellezza estetika tagħhom tistiednek biex tieqaf, tgawdi u tammira, anki jekk biss għal ftit mumenti. Il-knejjes f'Agrigento mhumiex biss post ta' qima però huma parti mill-polz tal-komunità lokali. Waqt passiġġata fil-għaxija hawnhekk faċilment tintilef tħares lejn il-ġmiel ta' arkitettura li ssib fil-knejjes. Fil-fatt waqt li tkun qed tippassiġġa fit-traqgħat sbieħ ta' Agrigento fil-għaxija tiltaqa' ma' arkitettura mill-isbaħ li mhux biss tqanqallek l-interess viżiv iżda anke l-interess spiritwali. U dak kienx jista' joffrilek Agrigento wara nżul ix-xemx, ikelbnin, cocktails delizzjużi, arkitettura mill-isbaħ, insomma jgħidu li intom xi trid aktar meta tkun qed tesplora. Niltaqgħu għal Knockabout Sicilia li jmiss. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Discover a world of goodness at Good Earth. Ragusa Express. Muscat's Motors. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Sarpadine. OK Home. Bring life to your home. Transform your space with B&M.